Għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-edukazzjoni hija ċavetta li bija kull individwu jista' jagħmel suċċess. Ekstqar fit-tmiem żjara li jagħmel l-erba' filgħodu fil-Junior College dan hekk kif bħalissa għaddejja l-Freshers Week li se tibqa' għaddejja sal-4 ta' Ottubru. Rajt l-entużjażmu tal-studenti illi għadhom kif bdew is-sena skolastika l-ewwel sena u rajt ukoll studenti li tkellim magħhom fejn spjegaw li anka kif qegħdin jippjanaw li jkomplu jistudjaw anke biex imorru għal korsijiet oħra l-Università jew l-MCAST. Żgur illi huwa ta' pjaċir tiegħi ninnota s-servizzi varji din l-iskola mod partikolari imma anki l-push li hawn mill-amministrazzjoni illi barra l-informazzjoni jkun hemm ukoll attenzjoni speċjali għal formazzjoni tal-istudenti tagħna billi japprezzaw anke l-isport, is-saħħa mentali, il-kura tagħhom fuq livelli differenti, manka wkoll social well-being tagħhom, l-attivizmu tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien milquh minn diversi studenti fejn huwa għaddilhom messaġġ ta' kuraġġ għal futur tagħhom. Laqgħa li kienet iddominata minn kliem ta' tifħira soluzzjonijiet li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta briss iż-żgħażagħ u l-istudenti. L-istudenti min-naħa tagħhom tkellmu dwar dak li qed jinkwethom, il-problemi ta' traffiku u l-ineffiċjenza fit-trasport pubbliku, l-għoli tal-ħajja li qed iżid iżjed spejjeż għall-istudenti, il-bini esaġerat f'pajjiżna u anke l-isfidi ambjentali. Akkumpanjat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Justin Xkembri u Bernice Bonello u l-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Mirjana Tista' Ferrata Di Noto, Bernard Grech insista li l-investiment fl-edukazzjoni huwa importanti ħafna sabiex l-istudenti jkollhom fejn jimirħu u l-Partit Nazzjonalista jibqa' jemmen li l-edukazzjoni hija għodda neċessarja sabiex l-istudenti jagħmlu suċċess f'ħajjithom għaliex huma l-futur ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista jemmen f'edukazzjoni holistika, f'edukazzjoni ta' formazzjoni fejn il-persuna it-tfal tagħna li huma l-aħjar u l-unika riżorsa li għandu l-pajjiż ikunu verament qegħdin ninvestu fihom biex ikunu mhux biss iċ-ċittadini ta' għadha imma wkoll il-mexxejja ta' għada li huma dawk li fil-fatt se jkomplu jmexxu lil pajjiżna il-qudiem u għalhekk l-edukazzjoni li naraw aħna li narajni edukazzjoni li hija bażata fuq il-ħsieb ħieles, fuq il-ħsieb kritiku imma wkoll fuq il-formazzjoni sħiħa tal-persuna. Din il-ġimgħa l-istituzzjonijiet post-sekondarji qed jorganizzaw il-Freshers Week għal dawk l-istudenti kollha li qed jagħmlu pass ieħor fl-edukazzjoni tagħhom u matul dawn il-jiem l-istudenti l-ġodda jkollhom l-opportunità jifhmu aħjar il-ħajja fuq il-kampus fejn ikunu se jqattaw is-snin li ġejjin.